F'dawn is-sentej l-industrija tal-cruise liners esperjenza ċejri ġodda. Hekk kif għall-ewwel darba fl-istorja. L-għad ta' passiġġieri minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea li żaru Malta bil-cruise liners qiegħed jisbuq l-għad ta' passiġġieri mill-Unjoni Ewropea. F'intervista ma' TVM News, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb qal li fil-waqt li swieq tradizzjonali Ewropej kienu sostnuti, għad ta' rotot ġodda bdew jinkludu l-port il-kbir. Di żviluppat imħabba li kellna iktar vapuri li caterjaw għal swieq differenti, mhux traditional markets li jkollna aħna soltu bit-Taljani u bl-Ingliżi u bil-Ġermaniżi. U interessanti li 22% pereżempju tal-turisti li kellna kienu mill-Amerika, ġifieri dan qed tiftaħ orizzonti ġodda u qed tiftaħ l-opportunità li inti Malta tiġi showcase dal-pajjiżi. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port għalli apparti minn nefqa, din ix-xejra twassal għal niċċ ġodda ta' turisti li jirritornaw lejn Malta l-btajjel fit-tul. Sitt jispjega li l-kontribut net li l-industrija tħalli fuq l-ekonomija Maltija kemm in-nefqa tal-passiġġieri u mill-cruise liners infushom żdied għal 124 miljun euro. Bi 30 miljun euro minnhom imorru direttament f'but il-gvern permezz ta' taxxi diretti u indiretti. Dis-sena l-istatistika tidher l-indikazzjonijiet biex ngħidlek jidhru li ħajna u 960 passiġġier li jfissru li ħajkunu ġew fuq 404 cruise call. Elenka bħala sfidi ewlenin il-limitazzjonijiet fl-ispazju tal-Port Malti u l-infrastruttura tal-madwar li jridu jakkomodaw il-wasli ta' eluf ta' turisti f'Salt. F'xi waqtiet il-fuq minn 6,000 turist li jaslu f'daqqa fil-ports. Dwar il-proġett xortu xeb fil-port il-kbir u qal qed ikun ta' vantaġġ għall-industrija. Madwar nofs il-passiġġieri li jaslu Malta bil-cruise liners ikunu kopruti minn din is-sistema li tnaqqas it-tniġġis ambjentali. Bil-kumplament tal-cruise liners u testijiet biex jassiguraw li huma wkoll eventwalment ikunu jistgħu qabdu l-magni tagħhom mas-sistema.